Jissejjaħ il-miraklu tar-rotunda tal-Mosta, ġraja li seħħet fid-9 ta' April tal-1942 meta ajruplan militari Ġermaniż tefa' bomba fuq il-koppla tal-Bażilika niffida iżda din ma sploditx. Il-ġrajja għadha ssaħħar mhux biss lil Maltin iżda lil eluf ta' turisti li jżuruha. Din is-sena tkun iċċelebrat il-50 anniversarju ta' l-inkurunazzjoni tat-titular ta' tluħ fis-sema tal-Verġni Mqazza Marija u nġiebu fondi mill-Kunsill Malti għall-arti biex issir wirja 3D mal-ħitan tal-Bażilika. Grazzi kif edna għall-Arts Council ta' Malta stajna noħolqu xi ħaġa innovattiva fejn is-soltu naraw feature fuq projector. Din id-darba ħajkun feature 3D fuq il-ħajt tal-Bażilika, ħanaraw l-istorja tal-Knisja, il-miraklu tal-bomba u fl-aħħar niċċelebraw l-inkunorazzjoni. Ftit jiem qabel il-festa ta' Santa Marija sibna raġel Ingliż li kien qed iżur il-Bażilika għas-6 darba. I've been in love with Malta all my life since I was a little boy. I come here as often as I can. Fascinating history which I like to get involved in. Il-Bażilika għandha 20 volontier li b'dedikazzjoni kbira jgħinu fix-xogħol kbir li hemm. I'm proud of tal-Knisja li għandna, one of the most beautiful churches fid-dinja. U nara l-turisti interessawhom ukoll. Is-Sagristani bakkar kmieni u dawn huma fost l-aktar żminijiet biżla tas-sena. Id-dar tal-lejja sabiħa wisq ix-xogħol tiegħu, ix-xogħol ġo fija. Kollox fih tiegħu ma id-dar talla sabiħa wisq biex taħdem ġo fija. Ispirata mill-Pantheon f'Ruma l-Bażilika tal-Mosta inbniet kważi kollha kemm hi mill-volontira bejn l-1833 u l-1860 fuq disinn ta' Georges Grenier de Vaz.